Minkejja li lat tal-familji mħalta żdied Angela Abela, professur tal-istudji dwar it-tfal u l-familja fl-Università ta' Malta, irrimarkat li ftit li xejna u narfin dwar l-isfidi li jinħolqu minn dinamiċi ġodda tal-familja u x'jaħdem għalihom. Lanqas dwar lat ta' kemm hawn familji mħalta minkejja ċ-ċensiment tal-2021. Ir-realtajiet ta' dawn il-familji kienu diskussi fl-ewwel konferenza internazzjonali bit-titlu Familji mħalta b'saħħithom nifhmu x'jaħdem, organizzata mill-Fondazzjoni għal ġid tas-Soċjetà u l-Università ta' Malta. Id-diskussjoni kienet ibbażata fuq studji li saru mill-akkademiċi fl-Università ta' Malta, il-Professur Angela Abela, il-Professur Suzanne Piscopol, Professur Sue Vella u Alison Zamit-Said. Taqna nifukaw fuq dawk il-familji illi il-relazzjoni tagħhom qed taħdem f'din il-familja mħalta. Għal dan l-istudju ġew intervistati 26 membru tal-familja separatament, inkluż 7 ommijiet, 7 missirijiet ta' rispett, 8 tfal u 4 missirijiet bioloġiċi. Il-professura Bela qalet li l-uniku ħarsa lejn din ir-realtà kienet l-istudju ta' kważi 9 snin ilu fost 2400 parteċipanti li kienu wera l-ewwel darba li 53% ta' dawk li kienu divorzjati u 37% ta' dawk is-separati kienu f'relazzjoni ġdida. Il-President Emeritu, President tal-Fondazzjoni għal ġid tas-Soċjetà Mary Louise Coley Ropreka qalet li dan l-avveniment m'għandux ikun ta' darba, iżda l-bidu ta' inizjattiva sostenibbli u fit-tul. Għal daqstant ipproponiet it-twaqqif ta' netwerk dedikat ta' studjużi, riċerkaturi u akkademiċi iffukati fuq il-familji mħalta. Hemm il-kwistjoni ta' tfal u ridna naraw x'qiegħed jaħdem. L-iktar ħaġa konċentrajna fuq dik għaliex jekk nafu x'qiegħed jaħdem nistgħu wkoll allura nħarsu lejn anke x'tip ta' policies għandu jkollna, x'tip ta' support systems għandu jkollna speċjalment fejn hemm it-tfal. Mill-istudju ħareġ kemm it-tfal huma l-protagonisti u kemm hija kruċjali l-komunikazzjoni bejn il-koppji li jpoġġu tfal fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħhom.